Alp Trytohra. Nina kienet naħla biżla u dejjem moħħa bixtejn lil kulħadd. L-iskola ta' spiss kienu jorganizzawlhom attivitajiet sabiex jgħinu lin-nies fil-bżonn u jiftakru kemm hawn min hu inqas ix-xorti għad minnhom. Nina kienet tkun minn ta' quddiem sabiex tagħti sema f'attivitajiet bħal dawn u l-għalliema kemm il-darba faħrita mal-mama li Nina għandha qalb tad-deb. Darba waħda, Nina ġiet lura mill-iskola ferħana settir. Malli maret dejn il-mama, bdiet tgħidilha dak kollu li kienu għamlu f'dik il-ġurnata. Dakinhar kellhom okkażjoni speċjali għaliex ġew l-iskola tfal oħra li għandhom l-istess żmien ta' Nina, li kienu joqogħdu ġostitut. Kemm ħadet gost titkellem magħhom u ssir tafhom aktar mill-qrib? Iddispjaċija ferm meta saret taf li huma m'għandhomx ġenituri bħalhom li jieħdu ħsiebhom ta' kuljum u hemm rat kemm kienet naħla xxurtjata li għandha lill-mama u lill-papa. Għalhekk kienet daħlita f'rasha li tmur tagħmel ġabra sabiex tkun tista' tagħtihom ftit tal-flus u tgħinhom fil-bżonnijiet tagħhom. Il-mama tbismet u ferħet malli semgħet b'din l-inizjattiva ta' Nina għaliex kif qaltilha kull qalb trid oħra. Iżda ma kienitx taf li Nina ridet tmur tiġbor dak il-ħin stess. Il-mama ġabet vażet li kien vojt u tagħtu lil Nina sabiex imorru jagħmlu ġabra fit-toroq. Nina, ferħana b'dak l-entużjażmu kollu li kellha, bdiet ħabbad bib tistaqsi lil min beda jiftħilha sabiex jagħtuha xi ħaġa tal-flus u tiftaħ il-vażet li kellha biex il-flus jitfawhom direttament fih. Dam huwa d-dejjin sakemm kien kważi se jidlam u l-mama qalet lil Nina li kien sar il-ħin li jmorru lura d-dar għaliex issa mhux sew li nibqgħu inħabtu l-bibin tan-nies ma jmorrux jaħsbu li ġara xi ħaġa ħażina. Nina ħarset ftit lejn il-vażet li kien kważi mimlisa fuq u bit bissima marret lura d-dar flimkien mal-mama. L-għada Nina qamet tiġri, libset għall-iskola, qabdet il-vażet f'idejha u marret taqbad il-van tal-iskola bħas-soltu. Malli waslet fil-klassi, marret tiġri quddiem l-għalliema sabiex turiha dawk il-flus kollha li kienet ġabret għat-tfal tal-istitut. Kemm ħadet gost l-għalliema u kemm faħrita quddiem l-istudenti l-oħra tal-klassi tagħha. L-għalliema qaltilhom li Nina kienet eżempju sabiħ ta' kif għandhom jagħmlu sabiex jgħixu f'soċjetà li taħseb ħadd ieħor u mhux ikunu egoisti. Għaliex fid-dinja għandna bżonn xulxin u kif jgħidu kull qalb trid oħra. Tifsira. Fid-dinja kulħadd għandu bżonn lil xulxin. Huwa tajjeb li ma nkunux egoisti u naħsbu f'ħadd ieħor. Għaliex meta aħna ngħinu u nagħtu lil ħadd ieħor ikonna sodisfazzjon kbir.